Nselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm se nifokaħ fuq persuni li ili insegwi fil-fatt u se nkun qiegħda nifoka fuq l-ispettru ta' l-awtiżmu li kif tafu huwa spettru kompless, huwa spettru wiesa' ħafna imma tajjeb li niddiskutuh. Illum miegħi għandi lil Valerie Brinkat li nafa snin twal u l-tewmin tagħha Hope u Yvonne, però mbagħad Valerie għandha wkoll il-Craig. Mbagħad wara l-istorja ta' Valerie u Hope u Yvonne, il-koppja Anna u Kenneth Mizzi. Mela, din il-koppja ġibta għaliex it-tnejn li huma jaħdmu ħafna fuq l-awtiżmu għandhom iben fuq l-ispettru, però Kenneth Mizzi u Anna jaħdmu ħafna biex jedukaw anka b'kodba, anka bi programmi, anka fuq Television Malta fil-fatt, però dwar dan ngħidilkom aktar tard. Biex infhimkom kemm ili naf lil Hope u l-Yvonne u anka l-Craig, il-ħuhom Craig, għandi dal-filmat meta intervistajthom snin twalilu kienet kellhom ftit snin. Naraw. Din hija Hope, tifla ta' 7 snin, li bħal ħafna tfal oħra tħobb tkanta, tisfen u tilab. Iżda Hope bħat-tewmija tagħha Yvonne u huwa Craig għandhom il-kondizzjoni tal-awtiżmu. Għall-ommhom Valerie ma kienx faċli li wara t-tifel Craig ta' 9 snin sentejn wara it-tewmin li kellha wkoll ġew ikklassifikati li jbatu mill-istess kundizzjoni. Mhijiex faċli li titrabbi kretet tfal bl-autizm. Skont inti kif toħodha. Fil-fatt għall-ewwel ħassejtha diffiċli għax jisli fl-istess ħin ma xtaqx. Ma rridx naċċetta, ħassejt li kalli load kbira fuqi, imma once li aċċettajt u fimt il-kondizzjoni għax ċertu behaviors li jagħmlu t-tfal u ċertu stimming u eccetera, dawk jagħmluhom għal raġuni. L-inklużjoni li qed issir ta' tfal b'awtiżmu fi skejjel normali hija ta' benefiċċju kbir, iżda Valerie qalet li qed tfadal x'isir fl-edukazzjoni fis-soċjetà. Soċjetà li jkunu aware tal-kundizzjoni u qabel jitkellmu jaħsbu xa jgħidu, għax kif qed ngħidu il-kundizzjoni diġà hija diffiċli biex tirabbihom u tieħu ħsiebhom. Minkejja l-isfidi, Valerie tibqa' għaddejja u tistinka biex ulieda jimxu l-qudiem bit-tħejja ta' materjal edukattiv li jiffaċilita l-edukazzjoni għal ulieda. Craig li ma kienx jitkellem bil-paċenzja u l-għajnuna tagħha u tal-professjonisti issa jitkellem. Meta tara l-progress li jagħmlu hija wis overwhelming, jiġifieri. Craig kif qed ngħidu ma kienx verbal. Mommy says my room is very messy. Iżda l-awtiżmu ma jfissirx li dawn it-tfal huma inkapaċi. Hope ilha taqra mindu kellha 4 snin, filwaqt li Yvonne titgħallem malajr minkejja ma turix li qiegħda attenta. Craig li ma jitkellimx wisq kapaċi immens fit-tħaddim tal-kompjuter. Fil-Kanada seħħ każ li ddomina l-aħbarijiet f'diversi pajjiżi fejn tfajla bl-awtiżmu li għandha 14-il sena permezz ta' kitba fuq il-kompjuter ixxukkjat lid-dinja meta fissret id-disprament tagħha meta s-soċjetà ta' madwarha tistma' ta' persuna li mi kapaċi għal xejn. U dak il-filmat propju kien 13 il-sena ilu, daqshekk ili insegwi din l-istorja u fil-fatt qegħdin miegħi fl-istudio Hope u Yvonne u grazzi Valerie li ġejtu hawnhekk. Hope, you saw yourself 13 years ago. Yes. How do you feel when you see yourself, how you were? I remember how intelligent and how fast you were when you were given a book to read. Well, I was given a book to read since I was so young because I usually learn myself how to read because 13 years in the making when I got so big, it's like I use my finger to picture out the words to read so I can make things more easier and more
teaching everyone how to read. Veru tifla brava. Yvonne, how did you feel when you saw yourself so little and even yourself, your mom described you how fast you were in learning? Yes, that describes in learning that when I share it, I just take turns. You're still the same, I think. Yes, you learn quickly. Yes, You learn quickly. we learn quickly. Valerie, kif rajt l-lek innifsek 13 sena għalija bqajt l-istess, ġifiri dik l-ewwel ħaġa. U inti ilek ara kemm ilek taħdem permezz anke tal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat-tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu u kemm ilek teduka lin-nies. Illum, issa llum m'għadhomx tfal, Craig għandu fuq l-20 sena, 23, u Hope u Yvonne għandhom 20 sena. Kif tħossok il-fatt li tara minkejja taqtih ta' qalb għax niftakar kontet li meta kellek il-Craig l-ewwel tifel bl-awtiżmu kienet se taqa' d-dinja fuqek, imma mbagħad inti u r-raġel tiegħek irridu nsemmuh ukoll għamiltu ħafna kuraġġ lin-nies għax bqajtu għaddejjin. Ekku, inni fil-assoċjazzjoni 20 sena. Kemm meta kellu 3 snin Craig. Il-vjaġġi hija twila u għadha għaddejja, ovvjament meta kienu tfal tkun esperjenza mod. Adolescenza mod ieħor u issa anke l-adulti terġa' dejjem nitgħallem. Ġifieri għal volja inni snin f'din il-qasam ta' diżabilità u sirt professjonista llum il-ġurnata għadni qed nitgħallem. Għax inti studjajt ukoll. Iva, inni 5 snin li graduate bħala occupational therapist. Proset tassew. U inti u r-raġel minkejja kollox, minkejja l-sfidi li kelkom meta kelkom dawn it-tlet tfal, 3 ġojjelli, ma qtajtux qalbkom niftakar kontet li din l-sfida anke bħala koppja saħħitkom minn flok intfajtu lura. Ekku, hija xi ħaġa li nifoka ħafna u nenfasizza ħafna mal-ġenituri li teamwork hija importanti. Il-kondizzjoni tal-awtiżmu hija komplessa, ir-riċerkaturi wkoll li hija kondizzjoni li hija tens ħafna fil-familja, speċjalment meta jkun hemm nuqqas tarfin fil-familja stess. Allura importanti li tinħadem jkollok dak is-support team tajjeb. So it-teamwork bejn il-koppja u mbagħad ovvjament l-extended family terġa' tkun tgħinha ferm aktara. U intom għal-grazzja tal-la kelkom ukoll dak l-appoġġ. Magħna wkoll għandna l-koppja Anna li nafu ħafna u lil Kenneth ukoll li nafu ħafna. Anna u Kenneth intom 15-il sena ilu kelkom il-Denzel. Però ilkom ħafna taħdmu, ġifri bħal Valerie għalhekk l-lum xtaqtkom f'dan il-programm, ilkom ħafna taħdmu saħansitra inti Kenneth nista' nitkellmu tant programmi u anka kodba. Anna, ovvjament, titgħallem iktar fuq il-kulbaħ konna qegħdin nitkellmu fil-fatt bħala titgħallem iktar mit-tfal. Huma x'inhuma għandhom tip ta' sfida jew le, naħseb kulħadd għandu xi tip ta' sfida fil-ħajja. Imma meta tkun qed tiġġarrabha, inti għandek esperjenza ta' 15-il sena. X'għallmek l-awtiżmu? L-awtiżmu għallimni l-ewwel santu ħaġa hija illi nitgħallem naċċetta is-sitwazzjoni. Dik hija priorità. Jekk aħna ġenituri li għandna tfal bl-awtiżmu u b'kwalinkwe kondizzjoni, jekk mhux se nitgħallmu jew mhux se naċċettaw se nsibu triq iktar jibsa plus illi maħniex ħanatuhom l-imħabba tu difol lil dawn it-tfal. So jiena għamilt moħħi hemm u aċċettajt il-Denzel dak kollu li ġab. Fimt? Ġifieri l-appoġġ u s-support u l-imħabba għalihom daw it-tfal hija l-iktar ħaġa importanti. Ovvjament imbagħad isir nittolleraw wkoll tfal oħra li jkunu għaddejjem mill-istess sitwazzjoni. Nimmaġina li bħala ġenitur bħal kull ġenitur ieħor tibża ħafna minn meta Denzel ma jkunx miegħek. Allura m'hemmx il-ħarstek, m'hemmx il-ħarsin tiegħek. Kien hemm momenti fejn ħassejtek anzjuża forsi anke battu l-iskola jew jgħid x'imkien mhux taħt ħarstek, forsi n-nies tibża li ma jifhmux għax daqshekk żgur mhux ħajifhmu n-nies.
Eżatt. U naddi minna dil-biża kull-jum. Kull-jum praċet naddi minna. L-ewwel niżdenzil għadu mhux 100% verbal, so mhux kulħadd jifmu. U nibża iva li jisib min jibbuljaħu kien hemm momenti fejn tifel ġi iva ibbuljat. Imma ovvjament mbagħad titkellem ma' minnu responsabbli minn dawn l-affarijiet u l-affarijiet jistatiljaw ruhom. Id-denżil tiegħi tagħna, il-problema tiegħu hija li jħobb ħafna in-nies. Allura dat tifel mingħajr ma jaħsibha biex jiġi jaqbad u janqek. Daqsa silma. Ovvjament, tal-li Marjanna xi ħadd taħdaq allura. U meta jgħidulek inti tittalmu l-boundaries it-tifel, jiena nallimhomlu l-boundaries, mela ma nallimhomlux, però rridu nalmu l-tfal normali illi ankun għandhom boundaries. Mela da xi ħadd ġi għanqek inti taqbad tiħdaqqa ta' żarbuna, pereżempju. So, iva, l-nkwiet tiegħi huwa dak. Dak huwa nkwiet illi norqod naħseb fuq u nqum nerġa' bl-istess ħaġa. Minħares lejn kollu mimli mħabba għas tista' tagħmilhom xi ħaġa daw it-tfal bl-imħabba li għandhom. Imħabba kbira daw it-tfal. Kenit, xi tħossu tisma' l-mara qed temozzjona ruħha fil-fatt u għandha raġun? Jiena għaddejt magħha u jiena forsi iktar hot-headed minnha, ġifieri hemm barra għad hemm noqqas kbir ta' rfin. Ħan semmilek każ partikolari ma nafx veli raqaċċaddit minnu, it-tifel mixwi fid-deni jiena bl-awtiżmu kju bl-isptar mhux ħansemmi fejn, arti toqgħod wara n-nett, noqgħod wara n-nifs dak it-tieħ truma u laqas ħanżommu jien, it-tifel tiegħi fih fuq 6 feet, kif ħanżommu? Jarmini lili. Kbejtelet tal-għand it-tifel bl-awtiżmu. Ma rridx da, mbagħad kelli nirrapporta il-minu fuqha. Ġifieri l-awtoritajiet dan l-isptar qed ngħidlek tajjin, ta' mhux qed ngħidlek il-bank tajjin, l-isptar. Kenit, fuq li qalet il-mara. Fil-fatt qed nara emozjonata ħasra Anna, għax ovvjament di biex ġiet hawnhekk u tisprimi dan l-uġieħ xinjal li weġġat ħafna. Mingħajr ma nirreferu l-entitajiet jew ġifieri is-soċjetà ġenerali, kemm tweġġak meta inti tibda tibża kif qed tgħid meta ma jkunx taħt ħarsita it-tifel mhux magħha tibda tibża li xi ħadd ħajamillu xi ħaġa. Din hija xi ħaġa li niffaċċjaw il-ħin kollu aħna. Id-denżil biex nkun qed ngħidlek id-dritt huwa keychain magħna, ġifieri fejn immorru jkun hemm dender magħna. Denżil ma jħorġ waħdu u m'għandux ħbieb, allura huma ftit huma ċirkostanzi li aħna denżil ikun waħdu, ġifieri dal-qasam tħutu ma jmur, ġifieri dejjem magħna da, dejjem magħna. Ġifieri l-iskola naħseb huwa l-unika post li jmur waħdu denżil vera, u anke l-iskol, ġifieri ngħidlek. Kif għatlek, daw ħsibiet qatt ma jmorrulek. Għax, it-tifel jafdana bajn eħmaluqa, amma kemm hawn min tista' tafda? Kemm hawn il-min tista' tafda? Jew jaraw jgħidulek isu iblaħ, da mhux diskors. Għas kieku tkun iblaħ ma tgħidu il-persuna. U minnu iblaħ, da mhux kliem li tajdu għall-persuna veru. Ma tindirizzax. Mhux kliem li jintuża. Veli qed narak kollu tapprova u tħoss għax hija u ħadd tifmek. Għaliex bdejt ħin kollu tapprova waqt li qed tismaħħa b'emozzjoni kbira tgħid l-uġieħ tagħha. Għax jiena l-volja l-bniet jidhru quite functional, ġifieri u jikkomunikaw m'għandi l-Craig l-istess. Craig huwa raġel ta' 23 sena, ġifieri raġel ferm itwal minni u jekk inti taraħ fit-triq taħseb li ma jidhirx ovvjament bħall-awtiżmu mill-apparenza ma jidhrux li hemm dak id-diżabilità l-imġiba. Mill-imġiba u mill-komunikazzjoni tinduna, allura rridu nfakru l-soċjetà li l-imġiba hija mezz ta' komunikazzjoni. Allura jekk ikun it-tifel ikun mitluf, jew inkella jkun muġuħ, jew ikun overwhelmed minħabba l-ambjent għax ma jkunx qiegħed f'ambjent li ma jkunx komdu fih, jista' jerfa' jdejh. U jekk is-soċjetà ma jkunx preparata ċirkostanzi bħal dawn li mhux qed jarfu li dan id-diffikultà li għandu persuni bl-awtiżmu ħajbati u jbatu l-familja u jista'
is-sitwazzjoni tista' tkun ferm aktar ikraħ li għandu jkun. U għaw bżon ħafna iktar edukazzjoni, ġifiri jina ili nitkellem fuq dan is-suġġett ma' ġenituri varji u per eżempju waħda li tweġġa ħafna hija jew nkunu l-bandli u jgħidu tisma' l-ġenituri jgħidu l-tfal tilabux ma' dak jew ma' dik. U dikka tweġġa ħafna, qed narak tħares lejja, ġratlek ukoll? Le, ma qatt ma ġrat li smajt il-xi ħadd jgħidu tilabx miegħu jew. Imma ħajtek xi ħaġa bħalissa hawn xi ħaġa dejja fuq l-internet. U veru, jiena Denzel qatt ma ġie mistieden għal birthday party, eżempju. Ma nafx ma tajx magħha inti. Qatt ma kien mistieden Denzel. Il-tifel tiegħi tweġġak dik, Ma tweġġanix, jiġifieri jiena drajt ngħix biha, ma ċertu affarijiet huma vera. U per eżempju ġieli ġrat ġenituri oħra di jitkellmu fuqha itieħ tantrum ikun għadu żgħir tifel u jibdew tisma' xi nies jikkummentaw m'għandux disċiplina dat-tifel. Dik ġrat iva ħafna kemm il-darba. Jiena meta tifel tagħtu tantrum. Ħabba l-kondizzjoni u xek. U bdejt nispjega l-pulizija tiftakar li tagħtu tantrum laqas kien jaf x'in id-definizzjoni tal-kelma tantrum. Mhux kulħadd kien pulizija li qegħdin jitalmu u edukati. Imma nsertajt xi ħadd li dak. Ħanaddu għal xi ħaġa vera pożittiva issa. Hope u Yvonne ftit ilu, mhux ilu wisq, marru barra minn Malta f'kompetizzjoni ta' tissir u anke ġew rikonoxxuti. Ħanaraw filmat ta' Yvonne nixtieq nara, Yvonne qiegħda ssajjar. Yvonne, how did you feel in this competition? It is good. What did you cook? I have the salmon salad, smoked salmon salad. So you had to cook, and were you happy doing that? Yes. Yes. U Hope ukoll ħadet sehem f'din il-kompetizzjoni ta' tissir, kemm naraw ftit il-filmat, imma Hope anke rebħet ukoll. Jaqgħu ġibt li trofi hemmhekk. Iva. Ħanara. Din silver, second place, not too shabby. Oh, in which country were you? I was in Croatia to compete. Yes. And I saw you using several ingredients, and you were, look at you, you're so confident. And how did you feel? Because you were in a competition at the end of the day. I was feeling psyched, and I was having so much fun because I was making new friends from other different countries and get to know each other. So maybe we can be together in the group so we can compete again next year. Excellent. Mela daka fil-fatt Valeri proset għaliex dawn huma opportunitajiet verament sbieħ li tajthom il-uliedek. Kif ġiet din l-opportunità? Bisaħat kien hemm l-Aġenzija Support jorganizzaw u jikollabraw mal-Kupi Spoon, hija NGO ġewwa Kroazja. U għat ma smajt bija din ħan nippruvaw nirreġistraw naraw kif jimorrux u ma jħobbu jsajru d-dar. Ġifieri meta jkunu bil-ġuħ id-dar ma nkunx id-dar jew nkun impenjata ngħidilhom hemm is-salamuni jew xi ħaġa tista' tagħmel xi ħaġa inti. We have an autism friendly kitchen, so id-dar it's okay. I'm seeing you smiling, Yvonne, so you know how to cook, right? You know how to cook, okay. U għanna ħana provaw din l-esperienza fl-istess ħin ta' speċi ikunu exposed għal pajjiżi differenti. U użajna l-vizual, għax għamiltilhom il-vizual, para terapista għamilt il-vizual għalihom biex ikunu jista' jfendu daqsxejn aktar indipendenti, m'għandhomx dak il-bżonn dak il-prompting ħafna minn naħa tiegħi u minn taħat ieħor. U we practice at home, we practice twice at home the recipe u rnexxiet. U rebħet għaw Hope pala finalista għaw biex t-reprezenta Malta. Yvonne vera brava, diret vera confident, diret u għara xit bissi mettati, sinjalli it was fun, was it? U tlajna kolla biex fl-istess ħin Yvonne
tkun jisa exposa l-ambjent ukoll biex ikkalla rrid jekk tkun tipparteċipa next year jisa tkun taġa familjari mal-rutina tagħhom. Proset, qed nara l-għandna tieħu pjaċir immens. Kemm huma sbieħ daw l-esperjenzi Ħafna. U kemm ituk kuraġġ? Eżatt, għax jiena bħalissa minn moħħi għaddej, ara, diġa ħaġa li ma nafx bija densi li jitħajjar għax uħobb jisajjar ukoll. U mill-Aġenzija Support, fil-fatt minn Malta, kellhom appoġġ imorru barra. Eżatt. Fil-fatt issa kull sena ħajorganizzaw l-Aġenzija Support. U kienet esperjenza immensa bi. U mhux hekk biss, dawn iltaqgħu wkoll mal-Papa Franġisku wkoll. Kadenzil. Ukoll? Yes. Malta? No, Ruma. Ukoll. Proset ħafna minn jafx esperjenza. U x'fissret għalih id-dance? Għalih, oh my God. Nis kienet ħana inkredibbli x'konna barra. Imma tiskanta, jekk għamel sija u nof sekemm ġil-Papa joħodlu bidejh u jbuslu jidejh Denzil, ma jimpurtax la gerger fuq sħan. Xej, is-soltu imma he wanted to do it. Issa, ħdejk kienet, s-sissa li tu naraw ukoll li inti minn dawn l-sfidi kollha li għaddejjin minnhom u għaddejtu wkoll fil-passat, inti ma qatx ċas quddiem is-sitwazzjoni bħal Valerie, inti u Anna qbadtu jdej xulxin u ħdimtu ħafna u proset għaliex il-programm illi għamilt fuq Television Malta minn għalija kien jismu. Żewġ sensielita minna, kuluri tal-awtiżmu. Kuluri tal-awtiżmu, kont naraħ fil-fatt għax kien ikollok stejjer b'saħħithom immens. Ovvjament, dil-mistoqsija għal xejn se nagħmilha, nimmaġina li ffukajt fuq is-suġġett għaliex issa taf xi ġifieri. Mhux hekk inti qabel ma ġarrab ma tkunx tafu, ġifieri jien ili nagħmel programmi għaw TVM, ġifieri PBS, minn 96. Imma inti dejjem tagħmel issu dak li iktar li joqtok imbagħad mhux hekk inti minn inti. U ma tatwil id-Denzil niftakar awtomatikament mal-iżvilupp tiegħu. ġitni l-idea u Fine Day li nagħmel produzzjoni kollha kemm dedikata lill-awtiżmu qatt ma kien hawn. U għamilna 13-il sensiela u tkellimna fuq id-diversità fuq l-awtiżmu. U kien suċċess enormi, kulħadd iċempel hawnhekk irid kopja tiegħu. Ġiet għamilt inti jew il-ġan ġenituri kienu jċemplu, kemm kienu jċemplu. Fejn ħan nibgħatu t-tifel, f'x'ħan nagħmel bit-tifel, għandi t-tifel tat-tifel in-nanniet. Ħafna nanniet kienu jċemplu, ħafna nanniet għax it-tifla għadhom ma ċċettatix, jew it-tifla għax ħafna ġenituri jkunu għadhom imma bil-programm naħseb li l-ewwel sensiela kienet ta' barra minn hawn. Mbagħad għamilt it-tieni waħda. Mbagħad għamilna t-tieni sensiela. Issa ħdejk qed nara ktieb turjulna ftit u tispjegalna x'inhu? Mela, peress li kont għamilt iż-żewġ sensiliet. Ħalli ftit, ħalli l-kamera żjaraw. Peress li kont għamilt iż-żewġ sensiliet tal-kulur tal-awtiżmu, mbagħad iż-żewġ programmi. U ħadd sinopsis minnhom. U mbagħad qlibtu tajjeb u għamiltu ktieb. Dak huwa ktieb bl-esperjenzi tal-ġenituri. Mhux biss, le, għandek il-ġenituri, għandek it-tfal jitkellmu u li għandek tajjeb qed tara l-spektrum kollu fih dan. Xi ġifieri, għandek tifel li titkellem jgħidlek isma' jiena idejjaqni l-istorbju, jiena nkun rid naqta' għalija waħdi. Lissa stifel ma' ġembu qed jgħid jiena ngħix fl-istorbju, jien ma jdejjaqni xejn, jistumilani l-istorbju. Tifhem? Ġifieri tanti wiesa ħafna. Fil-ktieb, fil-fatt, dak is-sabiħ, l-ewwel ktieb bil-Malti da fuq l-awtiżmu. Ġifieri, u jien għamiltu da propju biex neduka n-nies. Biex anki min m'għandux tfal bl-awtiżmu jew forsi jaħdem ma' tfal u forsi jintaqa' ma' xi ħadd, jaqbatu it-easy reading u bil-Malti mexxej kapitlu għax jiena rrid neduka. Ngħid għall-inqas nista' nagħti servizz hemm barra u għalhekk għamilni ħdan aħna. Proset, Kenneth, veru qed nitgħallem magħkom jiena iktar ma nitkellem iktar u veru neduka ruħi. Waħseb wara min qiegħed jarakom bħalissa. Mela, naf li intom it-tnejn u inti Valerie żwiemel tax-xogħol. Mela, hemm xi proġett ġej l qudiem ħanibda minn Valerie, għax inti wkoll ara kemm ilek taħdem saħansitra kont ħloqt anke logħob apposta, niftakrek ovvjament. Hemm xi ħolma oħra li tixtieq tagħmel ovvjament għal ġid ta' persuni bl-awtiżmu? Ismi proġetti as such, la jiena dejjem nipprova ninvolvi ruħi f'proġetti ta' ħadd ieħor għax inħoss li nista' nagħti kontribut kbir. Li oġbitni ħafna u nixtieq u fil-fattajt il-feedback tiegħi mill-Aġenzija Support u xtaqt insemmiha din u ħanerġa' mmur lura lejn il-Kupi Spoon.
unħoss li jina fej qabel fil-passat ħdimt fil-terapista fil-settur tal-xogħol. ħaġa waħda li oġbitni ħafna f'din il-competition kienet li waqt li Hope kienet qed tikkompeti hi sajret għal nies li huma employers. Hi sajret għall-ambaxxaturi. Allura li għamlu huma li they showcased their abilities li dawk il-persuni li aħna nixtiequ li tuhom ix-xogħol. Il-Proset, tajba ħafna. Iva, mhux bħal dejjem minna fil-passat li dejjem konferenzi, seminars u dejjem jkun hemm l-istess nies. U dejjem l-istess nies jiġu, mhux dawk li jridu jisimgħu dawk ta' barra. Kenny, dax wasalna biex nagħlqu proġetti ieħor il-qudiem? Tnejn. Nixtieq naqleb da bl-Ingliż. Proset. Biex anke forsi ma nafx jaqra bl-Ingliż u forsi xi foreigners ikun available bl-Ingliż u għandi produzzjoni li nixtieq nagħmel programm bit-tfal bl-awtiżmu, a social program. Nuża tfal bl-awtiżmu biex nagħmlu programm soċjali. Mhux kif kien il-kuluri tal-awtiżmu question and answer, le. Ħalleh fidejhom. Ekku. Proset ta' sew Kenneth u Anna u grazzi ħafna bewsa lil Denzil tagħkom. Valerie, Hope u Yvonne u bewsa wkoll il-Craig, grazzi immens li ġejtu. Dan huwa Kuxjenza, dan huwa programm li nieħu pjaċir għax jiena ngħid nittama li iservi ta' ġita l min qiegħed jisma' kuraġġ il dawk li qegħdin fuq l-ispettru tal-awtiżmu li għandhom xi ħadd fil-familja u li jew x'nies jiġu minnhom. Grazzi lil Godfrey Smith, id-direttur tal-lum, grazzi lil crew li għandi fl-istudju lil dawk fil-kamra tal-kontroll. Nitlobkom issegwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.